Jekk il-car chase ta' din il-ġimgħa li spiċċat bl-arrest ta' Keith Cremona ma kienx biżejjed, il-pulizija kellhom iħabtu wiċċhom mat-tieni car chase f'temp ta' 3 ijiem. Bil-protagonist din id-darba ikun Jordan Azzopardi. Azzopardi li għandu 32 sena huwa magħruf sew mal-pulizija u ismu huwa marbut ma' diversi akkużi serji ta' traffikar ta' droga. Kien għal-ħabta ta' l-4 ta' wara nofsinhar meta numru ta' pulizija ċirkondaw iż-żona tal-Madlena wara l-car chase fej kienu qed isegwu lil Jordan Azzopardi. Sorsi qrib l-investigaturi spjegaw ma' Net News kif Azzopardi der jarmi tal-inqas borza li possibilment kien fiha droga. Fil-fatt fil-post waslu wkoll uffiċjali tal-forensika li qed jgħinu fl-istħarriġ. L-istess uffiċjali elevaw pakkett b'sustanza bajda. Jordan Azzopardi kienet issuq vettura ta' tip BMW reġistrata fuq ismu. Apparti żona tal-wiet, membri tal-forensika deru għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom anke fil-karozza ta' Azzopardi, kif xed jiġi eskluse illi elevaw mill-vettura sustanza suspettata illi hija droga. Net News jista' jikkonferma li waqt il-car chase intlaqtu minn tal-inqas żewġ karozzi. Jordan Azzopardi diġà għaddej bi proċeduri fil-qorti akkużat bit-traffikar ta' droga